Mis-27 ta' aprin sa' 16 ta' Mejju ser ikunu qegħdin jaslulek id-dokumenti tal-vot għall-elezzjoni ta' 8 ta' Ġunju 2024. Il-Pulizija ser tkun qiegħda tqassam id-dokumenti tal-vot bib-bib mit-8 ta' filgħodu sa' 6 ta' warnof sinar u tkompli mit-3 ta' warnof sinar sad-9 ta' filgħaxija. Importanti li f'kull residenza ikun hemm adult biex ikun jista' jirċievi iż-żewġ dokumenti tal-vot. Wieħed tal-elezzjoni tal-Parlament Ewropew u ieħor tal-Kunsilli Lokali. Mis-18 ta' Mejju sal-ħadd 2 ta' Ġunju se tkun tista' tiġbor id-dokumenti tal-vot personalment mill-laqsaq tal-Pulizija tal-lokalità tiegħek. Jekk dawn id-dati tkun għandek ma ġbarx id-dokumenti tal-vot mit-3 4 ta' Ġunju sal-Ħamis 6 ta' Ġunju sa' nofs il-lejl se tkun tista' tiġbru mill-kumpless tal-voti n-naxxar u mill-uffiċċju tal-ID cards ir-rabat għawdex. Fit-8 ta' Ġunju ivvota lill-kandidati kollha tal-Partit Laburista.